Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom. Mistaxilu konna tkellimna ma' Willy Saliba fuq kif interessa ruħu fid-daq tal-kitarri u kif interessa ruħu kol fil-prejjem. Illum ukoll ma' għandna l-bintu Rosemary li dal-aħħar sentej bejgħet ieħor li ukoll tidħol mal-għana u ħan nitkellmu magħha u għad nisimgħu ftit mill-għanijiet li taf tagħnilna. Mela, Willy, Rosemary qiegħda hawnhekk. Inti ma ħsibx li huwa xi diżonur li Rosemary tanni dawn l-għanijiet li għanda? Le, għalija onuru. U mela, dik waħda. U it-tina ħaġa, speċi l-importanti, mux nibqgħu dejjem nassoċjaw l-għana ma' xjuħ, imma n-nies avanzati, imma u koll ma' zazaw. Ma' zazaw u koll. U jgħet minn l-kitaristi li ħajjen kom palissa. Huwa Kevin Spanjol, it-tifel Zeppi Spanjol, u għallura din għandha tkun il-proċedura dan ukoll. Issa, Rosemary, kemm għandek żmien? Għandi 13 sena. U fejn twelidt? Ix-Xajra. Ix-Xajra ħażabbar u xek. Sewa. Issa meta nitkellmu fuq l-għana, aħna mhux qegħdin ngħidu biss affarijiet ta' nies wersqu u ma jinftemux, imma qegħdin ngħidu wkoll għana li għandu x'jaqsam ma' nies li jifhmu u li huwa wkoll karatteristika tagħna il-Maltin. Issa inti għalik daw l-għanijiet li ħadannilna xi fissu xi ħaġa jew sempliċement qegħdin hawnhekk biex nimlew il-vojt. Le, jfissru għalija kanzonetti ovvja u onuru għalija. Imma da għandhom xaqsmu, per eżempju, ħatannilna l-għannija Maltija fejn ngħidu li l-għana għandu xaqsmu wkoll man nisa u inti bħala tfajla għandu wkoll jinteressak. Għandna wkoll il-fatt ta' ġuditta, taf x'inhu fatt inti hux veru? X'inhu fatt? Fatt tkun traġedja. Traġedja fi-storja. U allura hekk pereżempju għandna l-ġuditta li ħnisimgħu li kif dil mara għalkemm inti ħatamel il-leħen ta' Robertu ta' żewġa tal-maħbub tagħha, però kif din mara fil-waqt li kienet qiegħda tkun maħbuba missier ma ħallijiex. U l-unika għandna traċedja ta' ħajja f'ħajjitna. Imbagħad għandna l-awus tal-mostra li din hija fatt antik ħafna u li inti wkoll ħanarġgħu nagħtuh il-ħajja bis-saħħa tal-eħnek. U mbagħad ukoll ħajkonna l-għajja tal-maħbuba li l-għana mhux biss huwa ta' traċedji u tan-nies li jgħajtu, imma l-għana wkoll għandu x'jaqsam mal-imħabba. U għalhekk l-għanja tal-maħbuba. Issa, qudiem da kollu, l-għana l-għu jgħidu nagħtuh id-dera ta' xi ħaġa tal-lum. Jiġifieri kemm qegħdin fis-seklu li wasal biex jispiċċa u l-millenju ġdid, però xorta waħda l-għana għandu x'jaqsam ma' ħajjitna. Issa, fil-każ tal-ħaġa ġejja oħra sejra. Dik wkoll qiegħda storja. Issa, f'di l-ħaġa ġejja oħra sejra. Tgħidilna fil-qosor għax in-nies probabli ma jafuhiex x'inhi l-istorja ta' x'ġara. X'ġara fl-istorja. Il-kaptan l-biba bħalqu. Tgħid id-dejġu l-pasternu ma x'ġara. Seta' jkompli jsuqu il-vapur? Le. Allora x'ġara? Waqfu. U ma x'ġara? Ma niftakarx l-istorja ħatanni inti stess? Mela tibżax. Ħan nistennew inti u tannijinna u naraw daqsxejn kif ħadkompli. Issa, l-aħħar waħda mbagħad li ħatannilna hija il-Blu Grotto li hija melodija li ikkompona missierek. Din ukoll għandha x'taqsam mal tal-maħbuba għax daw it-tnejn huma għanijiet tal-maħbubin. Mela ħalli issa nisimgħu lil Mario Zoppardi, is-sufu li ħajdoq jakkompanja lil Willy Saliba ħajdoq bħala prim u għandna wkoll lil Kevin Spanjol li ħajkompanjaw. L-ewwel għanja li se nisimgħu ta' Rosemary jisimha l-Għannejja Maltija. La
issa sa nisimgħu it-tieni għani ta' Rosemary il-fatt li dan jirrakkonta traċedja ta' Ġuditta imma hija tarrakkonta qisu il-maħbub tagħha Robertu. Mela il-fatt ta' Ġuditta. Kif erduna dik Ġuditta bla li mitet meta min xulxin firduna Ġuditta l-maħbuba tijaj Jamel xjamel għam ħattijħor min ġo qalbi ħatt ma jmiss. Dak l-infami ta' missira biex mitwiqi ma tixrifx għala għaf kamra mudlama sabiex lejja ma tħarrisx kien iżomma ġod il-kamra bħalli kiku nissija għadek tħobbu il-Robertu ta' kull jum kien jistaqsija. Ġuditta irrisponditu il-Robert ma ninsiħqat knaf li ħajti hawn intemma min qalbi ma jwarbu ħadd Ġuditta fl-Ave Maria il-Robert karbet sejħet ruħa ħarġet min ġisima u xkull dem ma liħxerdet. Meta marru biex jahduwa kem twerwirt jindak il-ħin jina kont etni passiġġa biex narom bijadejjin malli l-maħt il-bicċa sewda għal dil-mejda mort saqsejt kif tarfuli li Ġuditta nejdilkom f'qalbi x'ħassejt. It-tebut labtom jiftuli
انت بالميزيريا ما عرفتيش شرط تبقى اكتيلاتي كلك جميل من تعب ندمين مندوموشي شعري نهرام لنكونو ديشو الشي Mela, daka kienet emmek il-fat ta' Ġuditta, dik hija anja traġika, issa il-versi tagħha antiki ħafna, issa kontrast ħan għamlu l-anja tal-maħbubin li d-darba għandna il-maħbubin kontenti b'xulxin u jiċċelebraw l-imħabba ta' xulxin. برگوای li fija d-dinja il-min tħobbu ma tanqux ma dal-gwaj le mux tijej bħal-ħanini ma ssibux jim bħal-ġiljuni kber nizet fil-ġnin ħiles fil-mistri bir-raġun ħanini ħobni ġmili ħossu jimli bir-raġun ħanini ħobni bir-raġun inħobbu kol fil-għaxija bħalla safar il-bewstana ħadd ma jħol jim bħal ġiljuni kber nizet fil-ġnien ħiles fil-mistri bir-raġun ħanini ħobni ġmili ħossu jimli jina nfawru jfawwarni mill-lajn safja tal-widin il-ħut maħna jiex fin-namra miegħu namru bla waqfin jimbħal ġiljuni kber nizet fil-ġnien ħiles fil-mistri bir-raġun ħanini ħobni ġmili ħossu jimli jim bħal warda ix-xandrija jew bħal ronfoli prezzat ej ħanini busni fija tibqa' kultivat jim bħal ġiljuni kber nizet fil-ġnien ħiles fil-mistri bir-raġun ħanini ħobni ġmili ħossu jimli ġmilu nħossu jdur madwari fomm ix-xeda namur ruħi kolla lilu r-rodda ruħu fija sila xur jim bħal ġiljuni kber nizet fil-ġnien ħiles fil-mistri bir-raġun ħanini ħobni ġmili ħossu jimli bir-raġun ħanini ħobni ġmili ħossu jimli.
Issa sa nisimgħu l-anja antika wkoll tal-Arusa tal-Mosta, dan huma hawnhekk għandna l-istorja ta' kif din l-Arusa nsterqet u kif fl-aħħar skont din il-poeżija, skont l-anja antika, sa tkun mifdija mill-ħanin tagħha. ضيقش قلبك بالهويات الباس وزين نلبس نزالة وتشيك كل نسير عالدنيا
وقعت السيرة الديم إيسا أرقد بنتي أرقد أم الصدر بازا وستريح نبرزا عبرا لوجي لوقعت سيرة الكل رويت لعزيز أمي للفدوى سبعمية أحيار سبع في الصندوق إن كلا بنتي مفدية مروا ويدوتي يا قدسي للفدوى سبعمية أحيار سبع في الصندوق من اللي بين تحت المفدية ويدو لعروستي للفدوى سبعمية إن بهلال الفلينية إن بستا عروستي مفدية Mela emmek smajna l-anja tal-arusa tal-Mosta. Issa bil-kontra ħanisimgħu l-anja li ta' fuqha imma mhux kollha, lanċa ġejja u oħra sejra. Mela issa ħanisimgħu l-anja lanċa ġejja u oħra sejra li għalkemm intom tafu biċċa minna ma tafuhiex kollha. Ħaterġa' tanni hawnhekk Rosemary u Ħajdoq u li Saliba u jakkumpanjawh għandna l-Kevin Spanjol u l-Maja Zoppardi s-sufu. lanċa ġejja woħra sejra min taslim għal-mar samxed il-kaptan bil-pipa bħalqu jidderiġ il-bastiment sewa f'nofs ta' baħar il-kaptan ħassu ħażin ma kellux min jidur miegħu daru miegħu il-baħrin għamillu karta għamillu karta għamillu karta għal taxxur aħna wkoll morna l-għajnuna ħadna man għal-Katarin mal-kaptan bil-pipa bħalqu baqa taħt il-ħas ħażin dewi gergru l-passiġġieri dewi gergru n-nies abbord kollu mħabba l-pipa bħalqu iva l-pipa għandak torta mill-karta
l-armata ġew tad-dajjes sabiex forsi jirxoxtaw, forsi ftit tabak fil-pipa terġa' ġibu b'wiċċ il-ħawħ. Mal-kaptan baqem nofs baħar unsejni għal-Katarin, ma fil-bajla ftar fil-pipa tidger fix lux wahda din għamillu karta, għamillu karta, għamillu karta għalta f'daqqa bum smajna splużjoni iva f'nofs il-bastiment, il-kaptan għamsew fuq tiegħu jidderiġi u attent. Brava, brava Katarina, b'naqra porbli għam daqsġet, jidderiġu jinnavika, sewa sewa l-mar samxet tamillu karta, għamillu karta, għamillu karta għalta xju, għamillu karta, għamillu karta, għamillu karta għalta xju. Issa l-aħħar għanja li ħatannilna Rosemary hija l-għanja li ktibtilha jiena stess Brugrotto, hija l-melodija li kompona l-papa tagħha missija, però dina l-ewwel saret il-mużika u mbagħad sar il-kliem. Sentejn ilu konna użajnija għal-Festival tal-għana kienu kantawa il-grupp Ċipriot Basilixja u dis-sena wkoll kantawa il-grupp mill-Kroazja u nistgħu ngħidu li niżlet tajjeb. Ħalli nisimgħuha. Xieġmil ta' bahar li bawes xatt ix-xatt, ara imħabti u li la titlaqat. Dal-wiċċ tal-fidda ħansu la baħrija u tafni ċkejken bal-musħiħu mimlidija. X'namra ta' bahar isafrunna żewġ ħutiet, ħaġa din kbira żwiċ jgħixu x-xebbiet. Tisfira slija u xkulħuta f'dan namur, fin-namra mħabti u xkull namra l-ġuventur. L-bahar beru għaġizirani, għal-qamar niqaf fejja ħobni kif tarani, u dajjes ġejja għal-imbat jitilqu l-kol, wahda bħanini u għal-bews xuftejn il-qrol. Xieġmil ta' bahar li bawes xatt ix-xatt, ħara imħabti la titlaqat. Dal-wiċċ tal-fidda ħansu la baħrija u tafni ċkejken bal-musħiħu mimlidija.
نحبك هنيني لا تتلقاك هنسمع عليك عش ما طايرة كنتين بعد هيا جوديني يا كل وقت وكل مومنت بكت تلج اليومي عاي ممت جرجير والمين شجمل تبهر لي بوس شط الشط هرايم هبطي وليلي لا تتلقاك دالويج دالفدة هنسوقك لبهرية وطفنج كي جنب المسيح ومملي دي البحر صدى وشكون صدى ملتالي ويكاب مصيبة باش نراكو ونقولي ليزار كهلاني صف السما لك مرفوع هيا يا هبني دول القمر جا مفتوح شجمل تبهر لي بوس شط الشط هرايم هبطي لا تتلقاك دالويج دالفدة هنسوقك لبهرية وطفنج كي كان بالمسيح ومملي دي Mela, emmek dawk kienu l-għaniet ta' Rosemary, għanna taħlita ta' versi antiki u versi moderni. L-importanti li nittama li wasal il-messaġġ li l-għana ma jistax ikun jibqa' sejjer dejjem staġnat imma sew fil-klim u sew fil-melodija għanna niżviluppaw u nimxu passi l-qoddim. Żgur li għal-ġejjeni għanna ħafna toroq ġodda x'timxu mibnijin ukoll fuq tal-antik. Issa akkompanjaw li l-uli jemmek meta daq pala prim kitarista kien għaw Mario Zoppardi Sufu u Kevin Spanjol. U l-ftit li baqanna tlabt l-Mario Zoppardi Sufu biex idoqinna ftit prejjem bħal dawk li smajtu fil-programm li konna għamilna għalih u ħajibda minn hawn u ftit ieħor.
Mela dawk kienu l-prejjem ta' Marzo Pardissufu fuq id-do, issa biex nagħlqu ħajkonna prejjem fuq illa, jiena nirringrazzjakom, nirringrazzja lilu, l-Willy, l-Kevin Spanjol, l-Rosemary wkoll, u fil-waqt li nispiċċaw dal-prejjem li ħajdu inna nisidinkom għal-programm tal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-Lana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.